Il-kommemorazzjoni tal-kittiba tagħna tista' ssir b'bosta modi, minn bqari u b'kitbiet kreattivi ġodda sa wirjiet speċjali. F'din ir-rokna se naraw kif Dunkarm Bsajla, il-poeta nazzjonali ta' pajjiżna, għadu mfakkar permezz ta' kamra dedikata lilu fil-Mużew tal-Katedral. Kienet magħrufa bħala l-Kamra ta' Dunkarm, illum nafuha bħala kif nuxieraq l-ispazju tal-poeta nazzjonali. Ta' fil-bidu tagħha minn Belna Fattriċi kbira ta' Dunkarm, Carmen Micallef Buħaġar, li għexet fl-Eġittu, mbagħad wara r-Rivoluzzjoni ta' Nasser marret tgħix mal-familja tagħha fl-Ingilterra. Qatt ma ltaqet ma' Dunkarm, imma kellha korrispondenza twila miegħu. U eventwalment wara mewtu kienet tiġi żżur Malta u ħasbet biex dak kollu li hu marbut ma' Dunkarm fejn hu possibbli, memorabilia tiegħu, jinġabar hawnhekk kif nuxieraq ġol Mużew tal-Katedral. U inġabru dokumenti, manuskritti, il-pjano tiegħu, il-mandolina, dak kollu li l-biss sagru tiegħu. Illum manuskritti jinsabu merfuqajn kif nu xieraq ġol l-arkivju tal-Katedral fejn qed isir hemm proċess ta' digitalizzazzjoni tagħhom biex anki jinżammu għal ġenerazzjoni futuri. Imma l-aktar ħaġa importanti li saret hawnhekk kienet sistema interattiva filmat li għamlitu Rita Saliba flimkien ma' l-kapitlu tal-Katedral biex il-turisti li jiġu jżuru dan il-mużew jkunu jistgħu jsiru jafu xi ftit dwar il-poeta nazzjonali tagħna bil-lingwa tagħhom. U dak kien proġett kbir li sadattant l-istudenti tagħna wkoll jiġu jżuru hawnhekk dal-ispazju għall-poeta nazzjonali u jsiru jafu aħjar min kien il-poeta nazzjonali tagħna Dunkarm Bsajla. Il-kamra kienet inaugurata fl-24 ta' Ottubru tal-1985. Don Juan Azzopardi kien għamel wirja, ovvjament kien hemm Carmen Micallef Buħaġar, Professor Oliver Friġġieri u tant oħrajn li ħadmu mill-qrib ukoll Giuseppe Cardona, ma rridux ninsew Giuseppe Cardona li ħadem u kiteb il-biografija ta' Dunkarm, ħajtu ħidmietu u ħafna materjal, dokumenti li kienu miġbura hawnhekk ukoll fil-fatt. Dunkarm Bsajla twieled fit-18 ta' Ottubru 1871 f'Ħażebbuġ. Attenda l-iskola primarja ta' Ħażebbuġ. Karmenu, kif kienu jsibuh sħabu u l-allima, kien ikun minn ta' quddiem għal xi logħba tal-ballun. Meta kellu 14 sena daħal is-seminarju minuri fejn għadda sentejn jgħix ma' sħabu l-istudenti. Għażel it-triq tas-saċerdozju u sentejn wara beda l-istudju tiegħu fis-seminarju Maġġuri. Qiegħda fil-fatt ħafna aktar minn qabel, ħafna aktar minn qatt qabel, għax qabel kienet qisha mawżolew, iktar pjuttost affarijiet mhux imma llum hija iktar interattiva, llum l-istudenti jiġu permezz ta' filmat biografiku jsiru jafu aħjar minnu Dunkarm minn biografija li għamlet Rita Saliba. U b'dan il-mod, allura l-istudenti minn tfulithom jsiru jafu aħjar minnu Dunkarm. Naturalment proġett bħal dan kien jitlob kollaborazzjoni kbira u ħafna konsultazzjoni qabel xejn mad-direttur Monsignor Edgar Vella u mal-kapitlu tal-Katedral, ħafna laqat inkluż Sur Tony Cortis. U l-iskop kien biex kemm jista' jkun dal-post nagħmluh interattiv. Qabel kien forsi wieħed jiġi jżuru u tkun tinteressa ruħek tgħid hawnhekk hawn l-affarijiet miġbura ta' Dunkarm, imma l-barranin ma kien jolqothom xejn. B'dan il-mod interattiv, il-barranin isiru jafu aħjar aspett anke mill-letteratura tagħna ta' pajjiżna u jitgħallmu dwar il-kultura tagħna, l-letteratura tagħna u dwar il-poeta nazzjonali tagħna.
Imma ġifieri kollox sar b'ċertu attenzjoni biex dak li hemm bżonn inżommu hawnhekk, oħrajn jiġu merfuha f'post aktar sigur, tajjeb u fejn ikunu merfuha għal ġenerazzjonijiet ta' warajna. U importanti li jkollna dawn l-ispazji dedikati għal personaġġi marbutin mal-istorja ta' pajjiżna. Huwa l-poeta nazzjonali tagħna, Duncan, għas nirreferu għalih bħala b'kunjomu tant kemm huwa marbut u ġvera ismu mal-identità ta' pajjiżna. Appuntu ħaġa xierqa ħafna li jkollna dawn l-ispazji dedikati għal patriotti tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.